il-Kunsill regionali għal Għawdex, ma' mowl kunsill Lokali Għawċin kolla, jappellaw formalment lill autorità tal-Ipjanar sabiex ma' jisirx il-bini biswiet it tempji megalitiċi tal-ġgantija. Fitrant għal illi dill applikazzjoni għal dan l-izvilup fil-Buffet Zone tal-ġgantija et mur kompletament kontra il-linji gwida u l istruzzjonijiet l-UNESCO talbu l istat Malti, bil-konsegwenza illi dan is-sit ta' patrimonju dinji spiċċa taħt t-tedida. fil li nnotaw li dan uħra oħra ta' zvilup fl-istess zone u preċizaw jgħidu il l-autoritajiet injoraw għal kollox l-appelli tal-UNESCO sabiex isir cumulative impact assessment ta' zona għaliex minn kajja kollox ma' sar xej. il-Konsil Reġjonali għalawdi xappella sabiex dal impact assessment isir mill-aktar fis. Il-Konsilli unanimament qablu il l-blokka ta' 22 appartament setkun tkun et zona fin-negattiv, u l-autorità tal pjanar kella jkollha il buon sens li dan tirrealizzah waħda. Ta' fil il li il li sovrintendenza għal wirt kulturali hija fost oħrajn obbligata biex teżerċizzja sorveljanza u tiggarantixxi protezzjoni lil dan il-wirt storiku. Tervisser il huwa dmir u obbligu li sovrintendenza toffri pariri u tikkoordina ma l-autorità tal-pjanar blan li dan il-wirt ma jkun qatt meddet minn żvilupp jew Għad-dispjaċir tal-Kunsil Reġjonali kollox qed jindika li sovrintendenza ta' il-barka tagħha mingħajr ma sar assessjar bil-konsegwenza li mhux biss qiegħdet f'periklu sit megalitiku iżda l-istatus ta' pajjiżna. Finalment huma pellaw sabiex l-istorja u l-wirt kulturali ta' pajjiżna verament jiġu imħarsa u um mill-kliem nimxu -nim għal-fatti.